Għakom il ġdijt għal-program iħor Ara Mimmar. Il-program Ara Mimmar għet nintaqaw ma personalitajiet u soħra li xi darba marru il-missjoni. Mimmar u għamil periodu twil u għamil periodu qasir jow mar iktar minn darba. L-esperienza tal-lum ħattuħodna f'żewġ kontinenti, ħattuħodna fil-kontinent afrikan u għanki fil-kontinent South America. Pero, għabel ma' naddu biex mal għom għal ġej liġej, tajjapnejt li l-informazzjoni li kolla fuq l-uffiċju missionario, fu il-missjo, tista' u s fuq www.missjo.org.mt. Kifu ukoll fuq dan il-programmi tistaw tarawum fuq il-YouTube channel ta' Missio, Missio Malta. Emmek tkunu tistaw issibu dawn il episodji kolla li jett nurukom un laqawkom mal-personalitajiet. Pero qabel man intaqaw mal-personalità, l-ewel ħanaraw il-personalità ta'na meta kien għedżajra, naraw ritrat ta' meta kien għedżajra. U għara kem kien gustus għajnejħ ċari, kif jajdu ċaru kellu ħafna xar il-lum daċġaj differenti, nil qawmana l-Nikolas Briffa. l-ek Nikolas. Emmek rajna ritrat ta' meta jinti, kam kellek emmek? Emmek, emmek kellina iktar naħseb, emmek naħseb, naħseb kelli tlet snin erba, għax hija, hija kellu sena emmek probablement, ġifiri, ġifiri kell naħseb xie erba snin. U kizzaj, mel-ħana la semmejt il-ħuk, naraw ritrat tiħor,

اتنو زايس ما داك اكثر اكثر القديه لا هو لا هو اكثر القديه في البروفيشنال اللي عندك باليس عن اتكلم اكثر no, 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 no. لا لا ما فوق ال... فوق التفلتيه hey, okay. ما <applause> بتس صديق طيب. لا اتروبياتيه يا مكه ما نمال كلب ام ايه اتروبياتيه اي اك Nħares l-ura bċertu belement nostalgiku li jena piuttost persuna nostalgika, nostalgika fil-sens li nħares il passat u għeknejt kultant kem kien tajjab dak iż-żmien. U jisa it-folijati għaj ġewa s-sġiewi, għax jisu ħafna minna li aħna mis-sġiewi, insemmu għadin li aħna mis-sġiewi, il-għalix. s sġiewi dejjem kien, post taħafna, ħafna għadiet. Ok, siġiwi nafu li kam dawwar bil-kampanja, bil-widin u koll. Unħos li it għaj kienet ħafna madwar emmek, niftakar ħafna iġifri murmazziju l-alqa, involuddejem fħafna qdiet, anka ġewwa siġiwi, jina anka l-mużew, anka dom, tal niftakar ħafna l-passiġġati il ħat Semmejt laqdiet, ħana rawda r-ritrat, un-itkelmu iktar fuq laqdiet li jinti partħeċepajt maħħom ekwa, ma ekku, ma, ma l eccellenza eh, Artist of Emeritu, Emeritu. Ma kontabbati. Ekwa, fil-fat, fil-fat jiena, fil-fat dinja wahda mill-laqdiet li jiena domt fija, ġifri għabbati jiena domt, 19 eh, sena rob, eh, fil-sens li jinkont l-ewel. Prefet li ma sirċ assis, ġifiri, ġifiri, kull prefet ċewa s-sġġi, u jahna konna ħafna b'bati, nid-diverif f żmieni konna 120 b'bati. Propju dak iż-żmien, kull prefet, ok, sar assis. Ok, jien kont l-ewwel. Il-prefett biex għal minn ma jaf prefet prefett huwa l-abbat li jieħu Li ikun hemm id-direttur fuq ukoll. Imma il prefet kien jisu isu l-abbati magħżul jisu minn kulħadd il-leader li huwa ma'żul mill komitat biex ikun jisu isu l-leader il-leader ħanej. Abbati żagħżuh. Abbati żagħżuh Abbat hekk Imma dak iż-żmien ġirina nħares lejn dak izmien żmien b'nostalġija kbira dak iż-żmien tani ħafna lili laqdiet jiena tawni tawni ħafna l laqdit li t-tendajt fjom, dik dajem kienu propju fil-knisja, ġifjeri, imma ħafna min mil-karattru li jenand il u ħafna minn mil-kualitajiet li niprova għanajtek, naplika, u mil-valuri li niprova għanajtek neħx il il-ġurnata, u għaddovut dovut kema trobbija tijaj, għallura l-ewel anka rittra trobb, u anka t-tieni, għax dak-izmin, anka k l ewel zmin fejn ġejti inatat ħafna responsabilta b'da biex li għal dak li tkun lider ma kienit ċaġa, għajmin, danu faċli. U kol li parti mid-dover ta' kien anke li nħol u l-attivitajiet, namlu ħafna attivitajiet differenti. L-abbatina ma kienx is servietz il-knisja, imma kien konna nitelaw ġima għawdex, fundraisings, nihdu gost. فلمكين تيم بيلدينغز نظمة خفنا فريت لي بوف ألبي دولة فريت نيكولاس وقت لي تتكلم بحال ما وما أعد طهرة هنسمي أعد اللي نكونت نبارتش بفيها هي لسكاوتس <applause> لسكاوتس و... وان كلاب باتينا شكون تباتينا وكل ما ما دومش سا ستاشل سنة عمل سا ستاشل سنة برو إتو خفنا خليت لها تزوم وتبرتكم متى تكبر ħafna drabi mann realizzaw għomx daw laffariet. Diki, diki, fil-fat jiena nemmen ħafna f'daw laffariet, xa part il-formazzjoni li jahna nsejħu la tavaluri umana, imma jem ħafna formazzjoni li ma titallimiex mill mil-kodba. l-lum il-ġurnata jiena sebċoli u kol fejt il-public speaking, kol ma nejt li kważi kważi li kiko ma kienġ dak izmina, ġdak ħna konna meċu laqatu u kol, Għivri mux jimbis, imma sħabi u koll, inna tajna responsabilta biex aħna nipreparaw laqa, kif ti prepara laqa, kif tamila interattiva, il-ħilit li jambżom biex inti zom il-xħat ta' tent tal-dak li jattejt, kif iddaħħal doza ta' ċajt ukoll kol fija minna jirma titlef il-kontrol tal-udjenza. Ma waqfek, waqfek ftit, uħana badlek maċċajt. Għax dik il-kelma li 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 lek nafek, nafek, mux għazin. U dik il-kelma ħadġibna biex naraw ritratti uħra. Pero ħana raw tlet tratti, jew erba' ritratti wara xulxin hmm. għax jiena skoprejt mir-ritratti li nasib tiegħek skoprejt kemm għandek ħiliet. Forsi nibdew l wieħed Ekku, ekku. Awhekk li bes tal-karnival, Fil-karnival, ekku, ekku. Da jiena l-karnival ħanejtek inħobbu ħafna. Unħobbu ħafna għax jirrapreżenta ħafna l-aspett umoristiku tagħna u nemmen ħafna li parti minn kif anka naħdmu għall-ħajja ħajja mentali, ħajja nka maġurxin tajba, il-ċajt u ħaġa fundamentali ħafna u li kull l-kultant il-ħajja bċertu livell ta' leġġerezza. Ekku, ħana raw Ekku, għadanki, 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 u għadanki, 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 li għalija ma konċ naf li jintu kol zaffin. Zaffin, ġiviri. Dawnu ma sewċ memori zbieħ ħafna. L-ewel wijħet, Rob, eh, uwa, uh, eh, meta aħna eh, propju abbatini labbatini filmi li tkonna namlu festin gbir. Festin gbir fejnatu l-premi speċifiċi għal labbatini differenti, sens ta' prezzament, insomma. Immaw kol konna namlu farsa u dramm. Okay, dram dejjem b'talima u farsa, U jindajem jien dejjem fi drammi. Dik is-sena kienet l-aħħar l-aħħar sena l-farsa. sena dik kienet proprju farsa. Ekku, ekko. U l-istess emmek, jiena ħankun kunu nesmiek, ani mush ħan isru zgur, mush ħankun sinejt li jiena ġivjeri, emma imma emmek jiprovajt ċaħħġa, ġifiri għalek dawla di tirrikkezza taħħom, xinuwa. Apparti sens ta' volontarijat, Ok, għax dan kollu, n-nis kollan voluti, f'dan kollu jgħamlu xoll volontarijat, immizjet minnek kieku għatma jjena jina tajt l-opportunita li uġvera li namlu dram bħal dan. Barra l-affarijiet, għawnu, da kont għana għal dar retrat, barra l-affarijiet parteċipazzjoni s-sfint, għamilti t għamilti għamil kont fil-karnival, ġvidaw ma kolla li jinti gbird bħom, kemija l-importanza l-atletika f'Nikolas? Jiena l-atletika bdejt il-ġiri fit-tul issa madwar naħseb 11 sena jissu pju ammeno qabel kondi dejmi il-futbol ma konċi futboller taġi Pero l-retratta tal-futbol ma sebċi jena? Le, le, five imma nsegwi ħafna l futtbol ġifieri iġifiri United nsegwi jom uġvera kullob imma F'dak iż-żmien jiena rrid nibda rrid nagħmel nagħmel xi ħaġa C.O.T.I. tiju tiegħi kien ilu jagħmel il-maratoni u il-nofs maratoni u bdejna u bdejna insomma u bdejt il-ġiri. U l il-ġiri jiena għallimni ħafna. Il-ġiri rob għallimni għallimni ħafna. l il-ġiri mhux sport faċli, imma huwa sport ukoll ta' ħafna perseveranza. Okej li kultant tħares lejla l-loġ isma' fadalli fadalli għax kif tqassa għax inti għandek ċertu erf li tkun tallimt fuq kif tqassa mill-ħin fuq kemm tippuxja f'relazzjoni ma kemm fadallek kemm għandek enerġija kemm taf li inti ġismek itik allora kem kapaċi anka taqra l-ġismek u s-sinjali li jibbaħt lek anka ġismek, dan kollu il-ġiri, il-ġiri, il-ġiri għallimu li u, nir-ingrazzjala l-law koll, tull izminijiet kelli ħafna ħbib, li inaqdu miħaj u l il-ġurnata kważi kważi jina umma ħna fil mbakru bakru ħna nejdu. Mil-nohraħax, mil-Facebook il-posti għakta fil-ħodun tal-ġiri, fil-ħamsa u Fil-ħamsa u nofsen umma ħna u il-fat li għanna komunjoni, allura dik muxa t servibis biss biex nitħarġu immet is-servi u koll biex aħna nejdu kelma un-kabru l-ħbiberi li jem. Ekku, ekku. Semmejt xaħġa interessanti waqt li kontet titkellem fu kif inti tqassam il-ġirja, il-sistema, il-sistema kolla. Pero iktar qabel l-istess xaħġa semmejta meta inti kont abbati kif t-organizza l-laqa, il-sistema, l-affariet. Unaħseb biex naqqadu mitnej flimkien, daw nitnej flimkien enu kħafna fil-karriera tijak. Uħana raw ritrat

Rob, minn jafni jaf njaf, jina naqsam na, ħafna esperienzi anka personali biex namel namil kuraċ. Jiena persona li intemtem. Ok? Jena persona li n Ok? Li okay? E, um, u tulli zminijed dajem għatlura ħafna minħabba t Ok? Mort għal terapija u l-lum il-ġurnata minn li xorta anka għabel dal programm Okay, li nkun ħafna fuq televizjon. Xorta jkolli element ta', ta biza, dik il-weakness fija għadem u iqpemmek jgħja xaġa li rrijina rrit naċċetta u rrit anka kemista jista jkun nuża l-ħiliet li jintallimt fit terapija biex kemista jista jkun jiena nkun nista nifunzjona si għu Bis il-karretija jizvilupat mot li minħabba daw il-responsabiltajiet li jina inatajt, ġejt mitfuħ kultant fil-bahar, anka taħafna u koll ansjeta. U meta nħares lejda u il-ritratti, etnejda mux biex nġbor tip ta' simpatija, imma naf li min pali temtem, juqot ħafna l-ura, li minn anka pali temtem u għafriski u għibar li għaddi minn elementi ta' saħħa mentali, palmija l-ansjeta u d dipressjoni U jina għet naqsam din f'dal program biex nejt li ikollok xikollok inti tista teix bija, teix kontent bija taċċetta u mandiex it-telfek mill li għamel dak li tistiq u dak li tista toħlom toħlom għalieħ. Jina nishtiq nirringrazzja kanke tal-liqsam din l-esperienza maħna. l għalħħaġa jinkont naf għax ġi liqsam ta' mijajf personali. Pero il-fat li jettaqsama anke man nis li jadin jarawna um, i importanti. ħafna nis nisem barra li jgħaddu min daw il-situazzjoniet u ma jafux kif iġibu Ekwa u ħafna, ħafna nis ma li jaraw l-xaħat li prezempju jtemtem minet nejt fuq id-difet, li difet li jenandi, ħafna nijes jidlu jewax dak li kun jibza, għax għandu xaħat għax jahbi, għax għat jikdeb, U dak li kuni podġuħ fiskum dita uġ vera. U għallura dan hija l li n ta' kuraċ, għal minna għaddej minn dawsi u fl-ħar mill l-ħar, għax kullħat għandu vera il-diffikultajiet tijaw fil-ħajja. Mela, ħana ġona għaddu għal-dak il li tala l-ewel bizbal, imma nistaw naraw hissa, għawnek. Ovvijament, issa Nikola skibe l-lum għandu l-vokazzjoni tijaw. Ekku, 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 dan għaddu għal għal-biħafna ta' Vanessa l u ġwan.

ħanejtek, ġifiri, l-imħabba ħanejtek li għandija li hija hija xaġa kbira,

Sir, ir fuq l-importanza l-inkomplu nejnu unkunu ta' faraċu koll u ta' support għal-ġenituri illa li xax iħejuk, u nafu li anka midwives ħafna midwives nsemmi l-om anka minawnek, jamlu xafna ħafna imprezzabli, ok, imma ti' prepara kem ti' prepara, għatma diza ti' prepara ruħek daqs kem meta actually u vera jitwielet u jiena mill bidlit kollha li għaddejt fħajti u sifir barra Malta l-istudji, insomma, bliet kultant, ċirkustanzi differenti, daqs kemm ibidlu jelek it-tfal ma jbiddil l ħadd. Okay? Nirringrazzja l-mara li ħanejtek tkun forċina, ki jien ma nkunx nista' nagħmel anke x u x'vera li jiena nagħmel. Imma ek il-ferħ li uġvera li tani ġon li tani nġivonu xin jitħaklek u xin jara l-Koko Mellin għax dakwa il-Karton s-nispera xin fuq il-United jibda jifraħ li stess insomma. Għana fuq il-punt tal-United u ta' ġan fitmim fit tal-ewel parti fejn matul din il-parti sirna nafu ftit iktar il-Nikolas u kol esperjenza. esperienza personali tijaw li importanti li minnet jismana u għaddej mill-istess ċirkostanza jista u jista anki jitkellem jitkellem fuq laffajt li kun għaddej minnom. Dan il-program, fil-bidu tal-program, jettilkom fuq Missio, Missio Malta. Dan il-program u tella minn Missio Malta. Għalli xat jittella dan il-program, matul din il-sena jettilkom ċelebraw il-disajn sena mill-missio Malta, mill ufficio Missionario kif konna nsibuħi, jow kalla fil-passat kif kien jismu Pontifical Mission Societies, ja soċieta pontifika. Fejn għawnek, etna l design sena għallura, aħna derinna li aħna rridu n u n-waslu l dawn il-programmi. Ibqaw maħna għan ifqwa asira waqfa qasira ta' reklami un-komplu neġu minna uftiti għor għal-tini parti. il-Maltin minn dejjem kellhom għal album il-Missjoni. Matul iż-żminijiet ħafna Maltin marru madwar id-dinja jxerdu l-imħabba ta' Kristu. Mhux biss bil-kelma, imma billi jgħinu biex jagħtu dinjità u jtejbu l kwalità tal-ħajja. Permezz tal websajt il-ġdida tal-missjo, intu kol tista' taqsam imħabtek ma' daw u tkun parti minn din il-missjoni. Aġġorna ruħek fuq il-missjoni wara kif tista' tajn billi tagħti donazzjoni tiegħek dirett mill-website. Misjo, Dr. Temti. Grazzi li s-sadejn il-Misjo. U s-tibdil għal-laħjar, ħajet ħutna li tanta għandhom bżonnom. nil mill-ġdid għat-tini parti tal-programm Ara Memmar. Ma'na għanna l-Nikolas Briffa, fej fl fl-ewel parti, samna f t-sirna nafu t-iktar minnu Nikolas Briffa, trabba, fej trabba, u għanki sakka metaħa l-istat tal-ħajati għaw, iż żewħeċ u l lumandu tifel. t-fell. Fittin e parti ħankun kunu għetna raw Nikolas, Nikolas u l-missjoni. Pero għabel nibdew n-diskutu ma Nikolas u n fuq il-missjoni, ta' li l-missjo Malta matu l-snin ta’mel ħafnappelli ħafna appelli. namlu daw l-appelli? l-appelli li namlu biex f postijiet tal-missjoni nkunu nistaw namlu proġetti sostenibili. Proġetti sostenibili, xie tfissir proġetti sostenibili? Proġetti sostenibili huwa proġett li ikompli minn zmin għalli għor, mux sari l-lum u spiċċa imma proġett li jibqa Per eżempju, bini ta' skajen li jibqaw jedukaw it-tfal, bini ta' kliniks fej il komunitajiet jistaw jihdu il-serviz tal-medicina jew kalla serviz jihur minnom. Bini ta' orfonotrofju, orfonotrofju fej ħafna tfal li jiġu mwarba, jiġu mwarba kemm il-ġenituri u kemm anki jispiċaw il-tema, jispiċaw fihom. Allura jem bżon ta' ħafna bini ta' orfonotrofi, bini ħafna ta' borħos hemm il mil-manatif u dan kollu jista jitwetta bis-saxħatijak. Għalek matul din is sena aħna t'niprufaw natu dan il-messaċ per messa dawn il-programmi, għax fl-ħar minn l-ħar il missjoni Nikolas nil-ek mħġdi ta' t-tini parti. Nikolas u l-missjoni, l ewwel l-esperienza, jow kif ġitak il-ħajra li t-mur il-missjoni? Le, jina ġifiri kontinni zmien żmien biex namel, biex namel l esperienza l-missjoni u s-sġiwi kanna diversi assisim mis-sġiwi li kienu il-missjoni il-Fader Andrew li omru zmienu l-Brazil u jidġi fis sajf u dejjem jaqsam mana xjara il-xol pastorali tijaw dajem inda l xol pastorali tia, u, li varja minn xol spirituali għal xol umanitarju ta' edukazzjoni. Dej ma' kemm dal-missjonarju il-figura tijaw fil-komunità ija bħal ta' taġiet il-ħin kollu ġej. U fl-2012 emmek beda l-ħsib, il-ħsib. U niftakar eh, konna komunikajna ma' sister Mikalina biex imorru l-Kenja. Imma ħabat li fl-2013 bdejna l-preparamenti, insomma l fundraisings etc. U għabtet li l din ġewa l-Kenja kellom il-kapitlu, ġifri s-sorijiet, insejt tal-lima ordni, u meċċewa l post li ma setax t-ospitana. Ok? U għallu r għa wahda ħna konna għrubġa u ridna mbidlu, insomma fejħan morru. Kolla ċana li t-udut morru. Ekku, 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 bdejna l team building, insomma. U niftakar jiena kont bat e jalla kux l-uffiċju missionarja u l fe, u batu l-lista tal missionarji mal f'pajjiżi differenti. Jina b'dejt nibat, l-lista s-e-mail imman da, template. <Stop. tum> <leit. tum> u um, fader Anton, fader Anton Grek, kien l-ewwel għanitek, missionarju li ir-respondieni, ir-respondieni bċertu entuzjazmu, u seta seta jospitana. Tissem il-Fader okay. Anton, Anton, Fader Anton Gres, nselmu l-u minna uwek. u koll il-missju għam il-proġetti u koll fil-Guatemala miħaw u jahdem ħafna għan issa ma <mans> daqstan zaħir, imma għadu zaħir u miħaw jem u koll assisino zaħir. L-spiritu u għadu zaħir, Għadu zaħir, jiena, jiena għan kundu jiena ma iġiġa għamilta, għamilta ek, weda miħaj nifsi li ma li ftit zaħir Noħduhom f'daw l-art tal-missjoni u jinvolvu rruħom il-għalix. N-namen ħafna, jindaj e meħobnejda li l-altruizmu u għal-valur li jekk man għal-mux li t okay? ma jitħal-mux minn imkiena, xil-bnidem di natura u għesser u egoist. Mm -hmm. Issa, n-nisja iddu imma emżon t il-missjoni, ma saċ ta' mel-amal, ifa, mal-ta' għaw fejta' dilka. Imma li kun u u jaraw dak li rajt jina nħoss li huwa ta' benefitxju kbir biex ikollhom perspettiva iktar wiesa tad-dinja u tal-ħajja. L-isfortuna hija li f'Malta wkoll dal-element xi kultant jintilef. Allura tajjeb li tagħmel esperjenza fil-missjoni. Insomma, u kont qed ngħidlek Rob. Ma ħawafek ftit taw ta'. Yes, yes, yes. Għax fuq il-Gwatemala għandna video qasir ta' żewġ minuti u nixtieq naraħ u hemm anki sorpriża żgħira li jintamilt li jintamilt. Forsi nistgħu ngħaddu għall-video. Ninsellmulkom mill-Gwatemala. Din l-esperienza unek li daqġeja fit-mim taħħa, b'diet biex nejtek disa xurilu fej jiena fl-imkien ma dawn sħabi għun wara, batna email l fader Anton u dan biħġar u għacċetta din l-istedina li aħna konnetin ulu biex immorru namlu xar esperienza misjonarja ġawal Gwatemala. Malli Fader Anton għacċetta aħna fraħna. Għax ovvjament din li aħna nemnu li kull ħandu għandu jagħmel. Dawn id-disa' ta' tħejija għal din l-esperjenza tagħna hawnhekk ġewwa l-Gwatemala kienet biex nejtek varja ħafna fejn fost il-ħafna attivitajiet ta' ġbir ta' fondi li jaħna milna biex anke ngħinu l-proġetti li fader Anton hawnhekk jgħat jagħmel, għanka ġbarna kontejner b'affarijiet utli li il-poplu għawek ġewa l-Gwatemala jista Ek, dan il-xar ġewa l-Gwatemala kien varju ħafna. Fader Anton għamel hiltu biex it-tina toma ta' xi fisser li tkun inqas il-xurtijat fu fursim il-ħajja li jahna neħxu ġewa Malta anka xolna, parti minn xolna kien li nisbaw dan il-ground li jiet jittieħed dan il-filmat minnu. dill esperienza li daqt ġeja fitmim taħħa, spiċċajni għallum bil-proposta tijaj lil-Vanessa. Kienet sorpriza ħafna li jiet xaħġa li jiena il-nipjana ħafna, imma kem kien sabiħ li din il-pass fil-ħajja taħna namluħ propju f'nofs il-Guatemala unek u f'nofs nofs din l-esperienza verament sabiħa. Jiena Vanessa fl-imkim masħabi wara inselmu il-Guatemala. Ekka mek stajna naraw, stajna naraw di l-esperienza sabiħa. Ovvjament li persuna li tmur il-missjoni tkun tiċtiq taqsam maħafna nijes u propju permezz ta' dan il-video li Nikolas uh, rajna flimkin, hemm manke sorprisa. U sorprisa, ja sorpriża sabiħa. X'kienet fisser għalik li tamer il-proponiment propju emmek? Ħafna, Fifti Fiftit klim, f'daw id-disa xur, inaqadna ħafna bħala tim, appart il-container li għamilna ġbarna ħafna fondi jina e, lija u mill-iktar esperienz li t mnaqxa propi naqxa qalbi, u il-bidu tal-proponiment zaħir insomma li saħr dak dakin kollu minn min nista l-lokal. Nista l-lokal propju kifet daħlu biħġarom biex daħlu l-element ta' tradizjoni ma l-element ta' vibe, jisu, uh -huh. kienem vibe sabiħ għamens, għansejjaħlek, u ek, ija xaħġa li t markata e, fħajti għanejtek għal-dejjem. Nikolas, xan waqfek ftit biex narawan għan kiritrat tiħor. Xan naraw, għu bat tfiss, dil, et naraw imħadda. xaħġa lik. Jekk ma tistax tiftakar tibżax, jinfakrek jiena. Issa, mela, l-imħadda, l-imħadda naħseb nafaxi ġdej, ma ħankum politically correct kif jgħidu. Le, l-imħadda faxi jena min jaf, ni jaf liħħob, nħob, ġifiri, norqot, norqot piuttost anka ħansejħelek fil-font u anka f anka anka fl-ilma li, inti Mela, kważi, kważi korret, pero għat narawa u għek il-Nikolas, għak għaddejna, Nikolas, għak għaddejna, u għanna ritratiħor vantaġġi li mux fuq ujħed, fuq t-nejt u il borma. Il-Marija xa t-semmi. Għatil semmi, għatil semmi. Il-Marija xa t-semmi. Jien jiena problema biex norqot, mandiġ għanejtek, u minn jafni ċajta mi fuqa. Dinja li għet naraw unnek, Rob, jgħal esperienza sabiħa li kanna ġawa l-Etjopja. Għara l-esperienza sabiħa. Il-Guatemala, Ġitak opportunita uħra f'titta s ilu fejn inti ti izzur l-Etiopia. Il-fat li kellek opportunita uħra, xkienet fisser għalik? Privileċ u grazja. Okay? Privileċ u grazja, forse grazja jgħak ktar kelma eh, id-donja. Għalija e, kienet esperienza uħra kont iġivir e, l missjoni baqat, iġivir e, iġawa qalbi u il-grazzja li kelli l-immurġa l etiopja kiena ċaħda verament speċjali. Għammek e, stajt nduq, Rob, e, faqar, faqar differenti. E, il-Guatemala fil-femati għaj u il-faqar li jem il-Guatemala u li jem manka l-Etiopja ija differenti. Imma ma toma pozittiva, ġviri Rob, għax irrealizzajt li meta tmur daw il-pajizi, il-proġetti li tjamlu daw il-missjoni, intużajt il-kelma Rob, sostenibli. U jiena il-proġetti kolla li kont por propju parti minnom, u ma propju kolla, kolla, e, propju sostenibli, jiena kondejen kontra li intitati ġast il-ħuta, illa liġ. Għax jekk inti għattati b'dak il mod inti għattoklo dipendenza fuq kodipendenza. Met inti il-missjonarju, eti murem, kif jgħamlu il eh? meta eti murem, eti r rizorsi umani u, u anka raw materials li għandu dak il-pajis. U minnom, juzom biex jgħallem u joħlo kollaborazzjoni bejnist tal lokal Allura dak il-proġett ma jkunx dipendenti jew u kodipendenti fuq fuq il-missjonarju, imma ġala darba dak jimmuvja jew jimmut, il-proġet jista jikunem kontinuazzjoni. U s di u għank inti esperienza jtajja, ti tamel proġet fil-missjoni, proġet sostenibili, mux il-Maltin bis jikollaboraw, jikparteċipaw finanzjarjament, imman il lokal biex jħossu Parti mill proġett u dak huwa sabiħ ta' meta ta' mill proġett bħala. Għax ta' belonging u barra li ħossu belonging u wkoll parti mill proġett Eżempju biex nagħti Toma Zajra, eżempju, Fader Anton ktarissa, il għal dawn l-aħħar tliet snin jagħmel il-proġett jew iktar issa, il-proġett tal-fran. Tal-fran. Okay? Li dan huwa proġett li mela f'pajjiżhom daw, okay? propju għadhom jagħmlu użu mill-ħatab. Mela dik hija tradizzjoni tagħhom, imma Fader Anton x'qal. Fader Anton għal, ħafna minnu meti batu kol bil-pulmonite minħabba l-nugru fu njiqpa ġawa, għadra xħamil. ġbarna l-fondi, u l mandon forn li u għabħal ma kello huma ma diġa, nżommu in-line ma tradizjoni imma ċumni għabarra. Għallura b'dak il-mod, zammeti tradizjoni taħħom, imma evitajt li kunem konsekwenzi serji fuq s saħħa ma fadal onton wis probabli għan irġaw nintaqaw matu l-ġranet li ġejjin fxi affarijiet toħra ta' proġetti li tamel il-missjo. Għana raw ritrattiħor di d-darba kif nejdu one-to-one. Għaw neku hija esperjenza. li kienet esperienza għawija li li l-ek missetek għafna u niftaktek tirra kunta b-mot Ek, b'mod profond. Di għawija, Rob, di eh, niftakar konnant għajna ma sensiela ta' eh, li għandhom id-dijanjozi tal-HIV. Okay? Eh, f'daw il-pajizi, Rob, in li għandhom l-HIV umma kultantim warba ħafna. Kultanti warba ħafna u nafu li anka f'daw il-pajizi eh, mawx il-kura għal dawn għal daw il-kondizjonijiet. Daw innis u maf daw il u kolla marġinati. U fdik l-esperienza għad niftakar, dik il-mara bħdi taqsa man kamijaj l-esperienza tal-ħajja taħħa. U emmek kek stajt niltaqa ma ħafna uġieħ, ħafna għanajduwek disperament, u meta inti rob teġġo pajis, fej d-dġa inti zvantagġat fuq ħafna livelli, tkun anke Zvantagġat miħabba d-dijanjozi, miħabba l-kondizjon li jinti għandek. Okay? U għemmek anka Rob, ovvijament, l-arfin li jahna għanna mal fuq il-kondizjon anka tasaxħa mentali, il-persuna għadni niftakar kienet għaddejja jew kol minn depressjoni, jina ħatma għamil għad-dijanjozi, ma jina bħala psikologu. Bħala psikologu stajt nara li kienet għaddejja minn, ovvijament, memx dak it-tip ta', ta, ta, ta arfin. U daw il-proġetti daw il-proġetti dak li kien il-ġitt u daw il-nisa marġinati dal-proġetti għet jil qed u għet jittijom rajon fidejjom. Infatti, ftit wara nistaw nuru rik drattijħor ma l-istess mara, ftit qabelt laqna, Kienetet għawek, konnet niprufaw inkelmu għom, għax tant kienet profonda l-esperienza li kellek li. No, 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 s Sittni, di l-esperienza mis-sitni, fil-fat, fil-fat, emmek għet spallita jina persona li nemmen ħafna fit taċċuman man, li l-lum il-ġurnata fil-soċeda ta' nemmen ħabban ka ħafna kazijiet li għadin il kazi anka, anka uġvera l-ħin kollu, morna min estrema li jħol l-lum kwazi kwazi n-nis jibżaw imissul xuxin uġvera. Ekku, ekku. Imma kultan ta' għadna ma nafux f-kuntesta rispetu, kem dik it tabtipa kem dik it tannieqa tista tħalli effett kważi terapeutiku nsejħal, ta' fejqan kbir. matul din is sena aħna rajna dan innuqqas bejnietna li laqqas nistaw immissu li xurxin. Fisens, nħodlok eh, bidejk. U dik, aħseb wara ty, da' tip daw daw nis li li jasperjenzawa kompletament nieqsa. li, li, li ma' t-ezistix. li ma' t Nikolas, Nikolas, trop ħafna t-komunika jenti. Oġek, fatti għetni n-nota għax t-tkellem, t-għob t-tkellem ta' sam l-esperienza tijak, pero em barra mal l-bnedmin t-komunika ma' xaħġ uħra? Mera minuta għahda, għabelt kompli, għanurik ritrat, ritrat. Awek, x-kontet tejdi l-annaġa? Iba, awek naħseb kontet n-saqsi għandek ġewx. Problem għandar ritratti f Da u għullin fa, għara għani l dawn u ma, dawn momenti rob, li tiqpa tos, dawn u fakruni u kol fi tradizjonijiet li għandhom u għonek jek ti permetti li, rob, nis nixiqna għamil enfasi fuq daw il-proġetti kemm huma ma importanti li għax f il-pajizi, ħafna mill- mill- mill li jisir, ħafna mill lejxin u għabbasat fuq animali, naċ, tiġiċ, etc. Allura, il-proġettana propju ġewa l-Etiopja, kien fuq il-farm, allura, innu ta' l-idea, u għalek, inti għamil temfasi fuq il-sostenabilita, il missjonarju kważi-kważi xoħlu, għal jimma niġġja il-ħiliet u tradizjoni tal pajis biex minnom jemanċipa u jemanċipa u in-nis. Ekku, ekku. U dikja l-sabieħ tal-proġetti li jisiru. Ekku. U għakħan saqsik mistoqsija. Inti mord kompletament differenti minn xurxin. Għafja, it fil-missjoni. Kemija importanza il-preparazzjoni il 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 mod speciali mentali qabel tmuf post bħal da. Ehej, aħna fukajna ħafna fuq, speċjalment fiż minn il-Gwatemala, ħafna e, minna kienet l-ewwel esperienza, kien hemm xi tliet individwi li kienet it-tieni esperjenza tagħhom. l l-ewwel qabel kollox aħna għajna ma' diversi nies li kienu marru diġà fej Fader Anton. U ma' Fader Anton kellna diġà komunikazzjoni tajba, okay? biss meta tmur f'daw il-pajjiżi part li kunem bidla ta' kultura, Rob, faċ li ħafna li inti ta' d minxi tip ta' krizi. Forħan, aħna nsemmu bis il-krizi eżistenzjali, imman ka' spirituali. Li inti t-murf il-pajizi u jiena l-Gwatemala kultant l-uġieħ tal-faqar xassajtu aktar mill l-Etiopja, flima sens. Min kajja li l-faqar ġawa l u wikbar min tal-Gwatemala fil għaj, imma ġewwa l-Gwatemala tara daw il-favelaz, fejtara dar villa il-ġmil taħħa u ma dwara fil-konfini taħħa tara nies li jiexu fil-kartun. U għal dik il-personal li għan ir il-rizorsi tara il-mizerja u jittir-rifletti fuq il-mizerja li għanda. U għallura jek, metta t-murf daħu l-pajizi, għan u għan portanti li preparazzjoni fej jidħol din il-transizjoni. U għanka jiena nistqar ġifiri li ħalli timpront ka fejt itħol anka il-ħajja spiritualiti ti. Għaj li jina metamorf daw l ma imma fejn inti fdan kollu. Daw id-domandi s-saqsijom ma naturali, għamin għaw min forse ma jina nistqar li li fejn inti mulej għonek fejn jiet fdan kollu għahna li jiena li nemmelin li inti jom nipot insomma, كان يجب ان نفتكر اننا من لبريباراسيون، فانكا الفار، الفار عندو ورو سوشيالي هافنا وكل. الفار هو شحاجه كومبليسا هافنا، ينم الات مانستاون هيلسو من من الفار، الفار هو فوق هافنا كيف يجي الفار؟ ام هافنا راجونيتي، ليش يجي الفار؟ ما احنا دائما منا كامل اثيوبيا، كيف اقول لغواتامالا، اللي بالنا jek namlu l-ħajja ta' persuna wahda ħjar, tkun ħjar, u rin f'qalbi, rob, jek l esperienz li kanna qabel ma tlaqna mill il-persuna wahda l-tifla li miskina kienet orfni, tajnija, rota. Ekku. Kem, ċuċaħta li Dak u għal skop kollu tal-missjo, dak u għal skop kollu għal xie namlu l-appelli biex namlu dat tip ta' proġetti, nishtru roti li jibbenifikaw minnom tfal u għanki saċerdoti ta' namlu referenza li fdan kollu il-trasport mux bħal Malta, b'karotza, jow bil-bas, tfal biex u morru l-skola irdu jivjaġġaw satej bil-mixi. Allora, daw l affarijiet kolla, fil-faqar taħħom, daw l-affariet kolla li aħna niprofdu l-om jow l tal-poplu malti jammel id differenza kolla. Nikolas, l etiopia għan komplu l etiopia għan araw ritrattiħor u nitkallmu fuq. Għawek Nikolas il-Bennej. Bob the Builder. Ijwa. Pero kienet esperienza partikolari. U tajjeb forsi, għax naftit minna jena u għalek rrit nasal il-preparazzjoni, il-konflitt li kanna propju metaġajna biex nibnu. Ekkuwa, emmek rob, wahda mill-iktar affarijiet li anka kultanti zom il faħar ija dik li aħna nsejhula, nistaw nsejhula ċertu livel ta' ignoranza. Ignoranza mux f'terminu dispreġġattif, imma f'terminu li ovjament il-bnidem dajem jad-difiċ li jibdell. Ma wahda mill-iktar affarijiet li kena d li jammek ija li u ma kellu mod ta' kif jibnu li mux dajem ir-nexġa laqqas speċi jieġi xita, ta' kienet kaxkar l-om speċi kollu. meta ħna provajna indaħlu moġ ta' kif tibni, dawn ir-rezistewa. il rezistewa il bidla okej, u kważi, kważi kultant tridu kważi as-involvuruħom. Għadni niftakar il-konflitt li kienem biex nik-komunikaw li ħna rridu nibnu b'dan il-mod, għax bħal-med, ħna rridu li dan il-proġett u kompli u muxieqa. Imma ekket kem parti mill mil xoħ li janka l-missjonarju jamel u għali bimħabba u brispet jallem. Et nuza kelma brispet u mħabba għax il missjonarju jrit jifem u koll u dejjem speċi jifem li mu wix faċ li jalbni li jimbidel. Okay? U li jibidel il-mod ta' kif jaxsiba. U li ddaħħal normi ġodda ta' kif bnidem jopera, mi faċli faċ li laqqas. Infatti, għawek, ma kien faċli. li għal-jom. Pero laqqas kienet faċli għalina li nitilfu l-ideja ta’ħna għana biex nablu taħħom uġil konflitt Pero wahda mill affarijiet li forsi għawek um, tista nistaw nitkel mufuqa ija li aħna xikultant għan għek il-fat li tal biex nejnu jisna tal għaxa forsi ftit superjuri fuq xaħat ħattijħor. Um, Et għax ġeli l-kas. U propri f'dan il-konflitt spiċċa fiċċaj u spiċċa nibnu kif ridna ħna, meta kienem id-dialogu. Kemi importanti li nibdew li persuna li ħatit l-missjoni anki tkun taf il-kultura u tkun taf kif tista t-dialoga ma nis. Eko, lewu l-qabbel kollu xaħna dajem enfasit li aħna meta ħammurru jgħam jgħna kollaboraturi tal-missjonarju. Aħna ma nistawx immurru ċertu livell ta' a patronizing attitude aħna nejdu, għattivin jisa aħna ħjar minnkom, illa liċ, għax f'dak il-dialogu ħat-inħolo propju a power imbalance u ħansibu resistenza naħħal uħra. Da bħal metta t-prova t-imponi xaħġa fuq xaħġa bċertu autorita u dak li kun xiamen. Itall għalek ħajt. Lewu l qabel kollox kemmu importanti li daw il-proġetti d-dajja tramite il-missionari. Il-missionari li ktallija fil komunità il-kultura tagħha, u l-bżonnijiet taħħa. Ġifdik hija xi importanti ħafna. U mbagħad jiġi dialogu. U dialogu f'kollox rob. Idjalogu naħseb li huwa importanti f'kollox u li aħna nipprova noħloq uh, uh, compromise, fis-sens li aħna nipprova u nilħqu dejjem in-nofs triq. Imma u hawnhekk forsi nagħmel ħafna ħafna enfasi fuqha dejjem il-pont dejjem huwa il-missjonarju. Okay? Aħna kull fejn morna l-Etjopja Manka l-Guatemala, dejjem imxejna skont dak li xta' federantona, xu' jaff liktar il-post il u jaff il bżonni tal-komunita. Kultant il-komunita forsi trit ħaġa, trit skola. U forsi f'dak il-punt il-missjonarju jħos li fil-bżonniet xint jisil, jemżonniet tal-klinik fejjiġu krati ċertu kondizjoni. Iktar mill-li bħalissa skola per se. Ah, infatti, fuq dan il-punt, nishti um, nejt li anki l-Ufficio Misionario, l, l missju għanna Departement apposta għalek, preparazzjoni, ta' formazzjoni, pero mux bis għal min ħajitla mal-Ufficio Misionario, mal-Missionario. Jirjek kem organizazzjonijiet uħra, kem individwi jew gruppi uħra li jridu jihdu sem f-missjoni taħħom imma ikunu preparati l f’aħna bħala missjoni nofru anki dan il-serviz. Għaxen li huwa importanti li persuna jkun preparat u format għabel mar il-missjoni. Nikolas, għaxen il-ħin Nikko. Mella le. Il-missjoni l-anda sabieħa il-missjoni l-għandasabieħa u di forsi istamana għagħoff fi klimi, il-missjoni l sabiħa jgħal l missjoni tħawdek, xifisser. Jina nħos li t-tallim veru, iktar mill-li fil-moħ fil-qalb, jisir, ma inti t u t-tallim emmis, jisir, ma t-tallim ħawdek xoħe, jofri l-eksfida. U jina li jgħal għada mill-li jgħal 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 li jgħal jgħal missjoni jgħal li jgħal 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 l-inkompli dikkom, kom kif naħseb fuq dak li għaddejt minnu u kem dak kollu li għandi u barka u mhux U għembek, Nikolas, missejt punti li kik kullħat jarom b'dan il-mod, ovvjament, inkunu għetnejxu f'dinja ħjar. Qabel nal l-program għanna l-axħar tlet ritratti, xanorijom wara xurxin biex norikom li Nikolas vera jħob jisfen oh, u vera u għazeffin Nikola Nikolas jisfen ma persuna tal-lokala u għeket narawħu kol bil-bastun u fl-ħar mill l-ħar għalx jiskinet jisfen Nikolas u naraw l-ħar ritrat għaxum bat id-deċida li jmuriħu ritrat ma mina dar Nikolas da <laughs> <laughs> <gross> da <gul> Mararusa, rusa, għax Ma biex donne. Ekku, ekku. Għax Dan, dan kien qed sabi ħafna, jidilli dak kien tiġ ortodoss. Jekk niftakar sewwa. Rit ortodoss. Rit ortodoss, -ortodos. Ġewwa l-Etjopja l-maġġor parti tal pajiz huwa huwa imma hemm ukoll il-minoranza kristjana wkoll. Okej, u, okay? u d-denominazzjonijiet insomma kollha kollha it-tiġit ma' differenti u nħossni rob intijem kont privileġġati wkoll li kellna l-opportunità li okay. nesperjenzaw tieġ da id dum ġurnata, għadu naqra antik, naħseb jek tejt u għapjutost f'termini speċi tal-kultura tal-ponent u naqra tiċ sessist, dan għaxdan li t-terament jisa it regali ta' fluss. Użaw simbolizmu S-simbolizmu, jmi simbolizmu uġi ma tix tħares ħares dik il perspettiva Eko, imma kienem diversi għallegrija, ġivrijina niftakar, ġivrijina u sander, tħalna fija, sfinna, konna sirna zibel, jisna morna l-ġerja, direttura. Kienet iktar minn Kienet esperienza, kienet esperienza minn l id u li tal-inqas iddu naqra dil kultura sabiħa. Propju, bħdan il-teċ ortodos, ġejna fit programm programmiħor fejn int għajna Ma Nikolas jien nirringrazzjak, Nikolas għawek għandek xaħġa zaħira mill-missjon biex anki tibqa tiftakar fil participazzjoni tijak f'dan il-programm. Infakkarkom li għam repeat u dan il-programm jarġa jieġi mxandar narissibt liġej, għal-min kun jaraħ fħiniħor jatevej li bil-u fuq l-on-demand u anke fuq il youtube channel ta' missjo Malta. Għal-aktar informazzjoni dwar l uffiċċju missjonarju jew missjo u fuq id-design sena ta' eżistenza f'Malta malta Tistaw fil-websajt il-ġdida mis u emmek isibu l-informazzjoni kolla relatata ma' missjo. U anki il-proġetti kolla li jintom tistaw t-kontribwishu per mezz tal-websajt u per mezz ta' medzi oħra mil-ħina liħor. Jiena nishti nauguralkom il-lejlit tajep li l-eku kol Nikolas. grazzi mil-ġdijt u ma'kom il-ġimaddiħla.